Preview. Preview. Segwaċ tal-Kamra Sportiva, programm ieħor ta' Mix Zone, rebħu ħla Liverpool u narta nerġa' ngħid li dan l-istaġun qed ikunu ħafna ħjar u aktar ferriħi mill-istaġun l-għadda. L-istaġun l-għadda ma kenniex bidu sew u dis-sena qegħdin hemm mal-ewwel tliet timijiet nippruvaw inlaħqu magħhom. Dan ħajkun kampjonett ferm diffiċli, ma ngħidx li ħajkun hemm is-City biss. Sissa, għalkemm għadu kmin wisq qed juru good signs ħafna il-klabb tal-West Ham, il-Brighton għalkemm falla hemm it-Tottenham qed jilagħbu u klabb soħra bħal Newcastle u bħal United u bħal Chelsea għalkemm iċ-Chelsea l-istaġun l-għadda kienu ħafna lura. Din id-darba Chelsea reġgħu qed imorru ħażin qed ikollhom terfji, però l-United u Newcastle dejn l-istaġun l-għadda naqsu mill-performance. Qed naraw li kellhom riżultati ma kinux daqshekk tajbin, speċjalment Newcastle, għalija personali Newcastle iddiżappuntaw. X'ħanejt dwar il-logħba tal-Liverpool li kellna bejn tal-Liverpool kontra Aston Villa, kienet logħba li Liverpool mal-ewwel għamlu li setgħu biex joħorġu fil-vantaġġ. Rajna li Curtis Jones reġa' lura fin-nofs tal-Liverpool, kellu logħba tajba, Curtis Jones huwa wieħed minn dawk il-plejers li improvja immens, improvja ħafna. Fil-fatt anka fil-Euros tal-Under 21 tal-Ingliżi rajnieh kien għamel performance tajba ħafna. Rajna wkoll in-nuqqas ta' Virgil van Dijk u għadna naraw in-nuqqas ukoll ta' Konate. Għalkemm Konate qiegħed rumert li millum suppost kellu jibda training, kien qed nagħmel ir-recording infakkarkom nhar ta' tnejn l-għada tar-rebħa ta' 3-0 kontra l-Aston Villa. Hemm min qal li u min kuntatti mill-Liverpool qalu li Konate suppost dil-ġimgħa jerġa' lura jitrejnja. Huwa tajjeb ukoll ħafna ma' tim tal-Liverpool biex l-injuries jirkupraw sew li issa ġej l-international break. Van Dijk għad fadallu skont sorsi ta' fuq Twitter aktarx logħba oħra nieqsa wkoll, ġifieri ħajkun qed jitlef il-logħba li jmiss kontra l-Wolverhampton. Rajna d-diviża ta' il-koppja ta' Matip u Joe Gomez, diviża li rnexxiela iġġib l-ewwel clean sheet tal-istaġun. Forsi huma żewġ players li jiġu kritikati immens mis-supporters tal-Liverpool u kienu żewġ players li taw risposta il-kull supporter tal-Liverpool u l-kull kritiku tagħhom dawk speċjalment li jifulaw jew il-Premier League. Kienet performance tajba ħafna u hekk qed naraw li Matip u Joe Gomez kellhom performance tajba ħafna. Għal-raġuni li d-darba il-Liverpool qed narawlhom midfield b'saħħtu. Is-supporters tal-Liverpool għandhom ma xiex ikunu ferħanin, kif qed naraw il-Jurgen Klopp dejja, qed naraw dik it-tbissima il-bieraħ kienet logħba eċċezzjonali, logħba wara l-oħra qed naraw it-tim jingħaqad jiġġelja aktar flimkien u nistgħu ngħidu li Liverpool huma qed jerġgħu jilagħbu dak il-futbol li konna tant ilna ma naraw il-bieraħ impressjonawni. Il-bieraħ vera ħadd biex narhom jilagħbu. U kemm qed nieħdu bi pjaċir bin-number 8 il-ġdid tagħna. Wara telaq Gerrard ma kenniex number 8 b'saħħtu u forsi ma gawdejniex ħafna x'dejjem injury prone għal nirreferi għal Naby Keita. Din id-darba għandna lil Szoboszlai, il-kapten tal-Ungerija, ġibnieh minn Rizbek u l-bieraħ kulħadd l-istess kliem wara l-iskorja l-gowl u fetaħ l-iskor ta' 1-0 għal Liverpool, kulħadd beda jiftakar fih Steven Gerrard. Huwa magna fil-ground
huwa plejer li jiġġieled dak Stephen Gerrard kif kien jiġġieled Stephen Gerrard taraħ kull part tal-ground. Jiġifieri Szoboszlai ħajkun wieħed mill-aqwa signings nemmen tal-Premier League. Huwa wkoll kunsidrat bħala wieħed mill-aqwa 10 midfielders li hawn bħalissa fid-dinja. Ġifieri Szoboszlai huwa plejer kbir li ħadna infakkarhom l-supporters tal-Liverpool li l-ewwel konna qed nippruvaw u tnejku bina għax ħadu Mason Mount qabilna, però aħna Mason Mount biex ninfurmaw l-supporters tal-United. Mason Mount kien smoke screen biex aħna nieħdu l-Szoboszlai. Szoboszlai kienet aħbar meta ħadnieh foqqat ċumbum u ħadnieh plejer li ta' input kbir u jiddispjaċini ma' supporters tal-United li spiċċaw Mason Mount li laqqas biss jafx xlaqtu. Jien ma nafx kif marru għal Mason Mount u aħjar kif marru għall-exploit tal-ħamru u l-Edmond Luffy. U mux Mason Mount biss il-problema, imma anka signings il-ġodda li ħadu jiddispjaċini għal-jom, jekk rridu jitnejku għax ħadna Szoboszlai 7 miljon qed taraw ir-riżultat tiegħu u iġri narawh jilgħab aktar lob il-qudiem. Jiena wkoll nixtieq ngħid il-bieraħ Darwin Núñez kien very unlucky, tliet darbtejn jolqot il-lasta u darba minnhom ma naqra ma skujjax, kellu ċans fejn jiskujja hat-trick, il-kritiċi ta' Darwin Núñez jridu jalqu ħalqhom u jammettu li Darwin Núñez ħajkun plejer importantissimu għat-tim ta' Jurgen Klopp. Jiena fuq transfers mhux ħanitkellem tal-programm biex ngħidilkom aktar x'ġara u ma ġarax fit-transfers, qed nistennew istruzzjonijiet mill-editur tagħna Antonello Abela u aktarx għandu jadatta xi slots biex nitkellmu fuq it-transfers li kien hemm fil-Premier League u kulħadd jitkellem fuq it-transfers tal-klabb tiegħu. Jiena llum qabel ma nkompli nixtieq ma ngħid li Alisson Becker reġa' kellu logħba kbira. Alisson Becker huwa plejer importanti għal Liverpool li kieku ma jkunx ħafna mill-logħb nistgħu nitilfuhom faċilment. Jeħlisna minn ħafna problemi il-bira ħamel sejf importanti fuq Johnny Cash li kieku skujjaw dak il-ballun l-Aston Villa kienu jerġgħu jidħlu fil-logħba. Importanti wkoll ngħidu li Liverpool kontra t-tim tal-Aston Villa bata ħafna l-istaġun l-għadda. Ġifieri il-Liverpool dis-sena qed juri li they up-level their performance meta jiġu għal lob importanti bħal dawa. Herrera ma' tim tajb tal-Aston Villa ġifieri importanti ngħidu li Liverpool il-bira ma labux ma' tim tax-xejn. Ukoll il-bieraħ nixtieq ngħid li Mohamed Salah kellu logħba tajba, hekk ħafna jgħidu jaħsbu li Mohamed Salah din hija l-aħħar logħba tiegħu. Mhux il-każ Mohamed Salah logħba tajba u wera biċ-ċar li jixtieq jibqa' mal-Liverpool u dan mhux qed nikkonferma ħin biss imma anka Dominic Szoboszlai il-bieraħ wara l-logħba qal tkellmu Mohamed Salah u les li jibqa' għal dan il-mument ġifieri għal dan l-istaġun. Ma wieħed m'għandux jinsa Robertson, il-performance ta' Robertson issa u ta' Trent Alexander-Arnold li hemm nof b'saħħtu qed narawha tajba wkoll, ħadd pjaċib Joe Gomez u wara l-logħba Jurgen Klopp mar jieħodlu bideh, mar japprezza l-logħba kbira li kellu, kif ukoll Luis Diaz kellu logħba tajba u kien ta' threat għall-avversarji tagħna Aston Villa. Jiena mhux ħankompli nżommkom it-tieni parti tal-programm ferm interessanti, ħadkun live tiegħi kienet rekordjata u ngħidilkom moħħkom hemm u issimgħu lil ħbieb tagħna Jean Kert li Kert ħajkun qed jippreżenta l-Arsenal, Jean ħajkun qed jippreżenta lill-United u jien ngħid lil Kert aqlalhom u tihom. Fakkarhom f'dan ħaqx li ħatibda era ġdida ġdietu u l-każ mhuwiex hekk. Erbaħtulhom kien ħaqkom kienet logħba għalkemm kienet close intom kontu ferm aħjar minnhom overall. Fakkarhom jgħidilhom intom li bdew jaraw kbir qabel logħba u kienu ħajrpulkom. Dan Kert jaf ikun l-aqwa programm tiegħek jien għalkemm is-sena l-oħra ma ħadniex tazzi. L-aqwa programm li kelli fuq Mixzone kien il-programm ta' sebab xejn meta kelli id-dibattitu ma'
il-ħabib tagħna Ġud Samuel Kawki, ex-YouTuber tal-Kamra Sportiva li llum il-ġurnata nimmis jammens. Kont bil ħafna miegħu u nemmen ukoll li ħanaqbel magħkom il-qudiem aktar ma jsiru nafu xulxin. Grazzi lil segwaċi tal-Kamra Sportiva u l-iskif ngħidilkom dejjem lis-supporters tal-Liverpool you never walk alone. Grazzi. Smajtu. Taf ma jħobna ta' Fl-attanti tal-futbol nirġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk kif il-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq id-diversi pjattaformi tan-Nintendo għal 65 € u tal-PlayStation għal 75 €. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabilliment ta' Game Breaker ġewwa Birkirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux mid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Nilqakom miegħi Kert, il-YouTuber ta' Arsenal, għadha program live. Fejn ma kont nitkellem fuq logħba tal-bieraħ, rebħa ta' 3-1 fuq il-Manchester United. Ħanibda billi ngħid opinjoni tiegħi x'naħseb fuq il-logħba. Il-logħba orajt irbaħnija jien xorta m'iniex daqshekk kuntent bil-performance għalkemm irbaħna. Mela ħriġna bl-formazzjoni ta' 4-3 rġajna, da kollox weġġa parti u rajna l-Gabriel lura fid-difiża. Minix kuntent bil-performance għaliex qegħdin nilagħbu dejjem l-istess stil ta' futbol. Irridu nibdew nbidlu naqtat-tattika tagħna fil-fema tiegħi. Il-bieraħ United rajnihom ġew l-istess stil ta' futbol kif ġew il-Nottingham u l-Fulham. Biss il-Fulham irnexxilhom jieħdu punt minn fuqna filwaqt li l-oħrajn ħarġu mingħajr punti. Dan l-istil ta' futbol li fin kollu qegħdin ikunu naiv ħafna, dejjem nattakaw minn mal-linji, bekk ħafna timiet qegħdin jidrawna u rridu nippruvaw nolterjaw ħaġa differenti. Ħanitkellem naqa' fuq rekord ta' Arteta u b'onur ngħid li għadu qatt ma tilef home kontra United. Dan huwa rekord li u biss irnexxielu jkompli jagħmlu. Inkluż se żball 5 darbiet, inkluż tal-bieraħ, skużawni 6. L-iktar punt li xtejżemmi waqt il-logħba u ħafna supporters bħali tal-Arsenal ħajqablu miegħi huwa Havertz.
Havertz idu nkunu paċenzjużi l-aħwa ma nistgħux naqbdu naqtgħu saqajh mill-ewwel, dan huwa plejer li Arteta riedu, qed jemmen fih. Nerġa' ngħid, Arteta għandu sikkien taqta' miġiex naħad, għaliex Kai Havertz peress li hu l-plejer li rridu ġabu għal 65 miljun. Ma jistax ma jinkludit ma jew 11 għax ikollu pressure tal-owners. Jiġifieri irridu nagħtu aktar ftit żmien Kai Havertz u jalla kif dejjem għamel s'issa Arteta iġibu fl-aqwa tiegħu. Ma ninsewx li Kai Havertz qed jilgħab ir-rwol ta' number 6 u kulħadd jaf li Kai Havertz huwa plejer li joħob jattakka milli jiddifendi, però magħna s'issa qiegħed jużah għal mod differenti, qed jilgħabu derga ma' Rice. Il-bieraħ rajnieh fl-ewwel gowl fil-ġemgħa tiegħi dak huwa żball banali li qatt m'għandek tagħmel li taqsam il-ground u l-ewwel gowl ta' United ġie bil-żball ta' Havertz. Però ma laqlajna l-gowl irrispondejna tajjeb mill-ewwel, ġieli għaddiet minuta tista' tgħid. U rejna kemm vera ridna dak il-gowl kemm vera qajjimna u ridna li imorru nġibu drom mill-ewwel. Dħalna fl-ewwel taqsima 1-1 kif bdiet taqsima qabel kien hemm Kai Havertz ukoll ma konniex daqshekk effettivi, però mbagħad kif inqala Kai Havertz u daħal Fabio Vieira l-logħba nbidlet totalment. Kont iktar perikolużi, United kienu tajbin fuq il-break għalkemm nerġa' ngħid kienu jilagħbu low block li jippruvaw jaqbdu fuq il-kontra-attakk. Però kif daħal Fabio Vieira dejjem nippressaw iktar u nilagħbu iktar fil-final third tal-kaxxa tagħhom u rnexxilna nirpu. Issa kien hemm ħafna deċiżjonijiet li ħafna supporters tagħna ħajdu favorina. Jiena mhux qed bias bħalma diġà qed l-offside fil-fema tiegħi kien dubju skont milli manklu tarah, però dalgħodu Mike Dean qal li it-teknoloġija ma nistgħux immerruha għax il-linji jitpoġġew fit-teknoloġija, jiġri dawn mhux kif jgħidu jitfgħu il-lines referees. Issa fil-fema tiegħi mill-ispalla rajtu offside missi għalija kienet onside. Imma skont minn fejn taraw ukoll ġenejdax. Gabriel kien qisu naqallajn ma' Garnacho għalkemm Garnacho beda li kellu spalle iktar qudiem is-sadi ċentimetru u metru. Hija il-VAR ġifieri regola tal-VAR li huma skont kif jaraw għallum il-bieraħ jaftaw offside li jiġu llum jaftu onside, ġifieri m'hemmx konsistenza. Fil-gowl ta' Rice kulħadd qal li kien hemm fuq Evans, nemmen li t-tip ta' obstruction kien hemm, issa kemm kien kuntatt minimu jew le, nerġa' ngħidak fine referee raħ differenti. Però mbagħad il-gowl ta' Jesus tiddeċida l-partita u irbaħna l-logħba. Dak kien kollox, issa jkompli wara hija Ġan Fenek biex għaddi l-andamenti fuq il-logħba. Mela, nsellem it-telespettaturi kollha, nsellem lilek Antonella u kif ukoll il-Kert. Disappuntat ovvjament hu. Stennejt aħjar. Morna fil-vantaġġ ftit minuti wara tista' tajġix minuti wara skurija Odegaard mal-ewwel wara l-gol ta' Rashford. Ta' min jgħid li l-gol ta' Rashford kien gol sabiħ. Naħseb il-kol naqblu fuq hekk. ċertu deċiżjonijiet tar-referi mhux ħan idħol fihom, jew mhux ħan noqgħod ngħid il għaliex kien penalti, il għaliex kien hekk u kien hekk, u waħda ħa ngħid jien. Ta' Saka. Ta' Saka mhux ħamra. Ma nafx taqblux miegħi, ovvjament, forsi Kert mhux ħajaqbel miegħi. Ma ta' Saka. Id-daħla ta' Saka mhux ħamra kienet fejn naraw id-deċiżjonijiet li saru s-sena l-oħra u anke din is-sena, ma nafx. Mhux ħanajt il-gol ta' Garnacho, offside, telqet. Fall fuq Hojland, qalu li kien penalti, għaddit ukoll. Ta' Saka jien fl-opinjoni tiegħi kienet ħamra. Però still disappuntat ħafna bit-tim li nżomm miegħu jiena. Tlifna l-konfront dirett ma' Tottenham 2-2,
bir-rispett kollu lejn kulħadd, konna batuti, u l-bieraħ ovvjament fl-extra time 9 minuti, 10 minuti, 11 lifna wkoll. Nemmen li forsi ċertu momenti tal-partita konna xi daqsxejn żgħir aħjar mill-Arsenal, still meritatament l-Arsenal ħadu 3 punti, kienu formidabbli, kienu maqudin, kellek logħba kbira minn Declan Rice li ħal man of the match. Still, però nemmen li kieku ħadna draw mill-partita tul id-9 minuta, naħseb li ma konna nisirqu xejn. Però still, nemmen li aħna bħala tim tal-Man United kapaċi għal aħjaru. Dik l-opinjoni tiegħi. Issa, wara l-logħba ta' min jgħid ukoll il-bieraħ kellek il-kontroversja ta' Jadon Sancho. Jadon Sancho Ten Hag qal li ma kienx preparat biżżejjed tul il-ġimgħa waqt it-training. Ħarġet qarri uffiċjali li dawn huma kollha punti minus għal klabb li nżommi hawn jien fl-opinjoni tiegħi li hu kien preparat li kien trenjat biżżejjed u rrid jgħid li Sancho kien lest tal-lob mar kontra il-kummenti ta' Ten Hag. Ovvjament jiena li hija fl-opinjoni tiegħi dan huwa kollu punti nieqsa lejn it-tim li nżommi hawn jien. Ma nixtieqx nara dawn l-affarijiet, ovvjament, inkun onesti ġifieri tlifna l-logħba l-bieraħ fl-extra time, Skurja Rice minn corner x'kien daħal Maguire u Johnny Evans fl-opinjoni tiegħi il-partita ntemmet hemm. It-tnejn f'daqqa u rew biċ-ċar li mhumiex formidabbli flimkien. Issa, mhux skużi, però għadna nibdew l-istaġun ġant lejna bl-injuries, ġifieri dik ukoll. Però still nibqa' ngħid li l-Arsenal meritatament ħadu 3 punti, ġifieri biex inkun fer. Ġifieri ma rridx ngħid li serqu xi ħaġa għax ovvjament il-partita kollha l-Arsenal kienu l-ħin kollu jattakkaw, jiddefendu, kienu preparati b'mod tajjeb u meritatament it-tim ta' Mikel Arteta naħseb ħadd 3 punti li kien mistħoqqu u xekk. Mela, ħanniħu. Ġan jena nixtieq nkomplimek fuq il-punt ta' Saka. Mela, kif taf inti il-fawl fil-fema tiegħi kien fuq Saka u hekk kien il-fawl. Issa ħasafra veru għax għamod ta' kif daħal. Però dawdu bejt naqra li peress li kien hemm distanza qasira u l-referi saffar għal-fawl fuq Saka u kien hemm follow through. Isu ma setax jagħmel speċi li naħis fuq daqshekk malaj. Ivri kieku tgħid kien ġejn għamil bot u baqadel saħħ molli jessa vera fuq l-aksa u jedna perikoluża vera. Umma għal dik id-distanza ġast nemmel li safra kienet jisħuqla mill-ħamra. Għax issa dejli vera li kieku kien Casemiro eżempju Casemiro darba kellu ħaġa simili u kien ta' ħamra, imma darba tgħid di pers li kien il-faw fuq diġà u prova jilgħab il-ballun mal-art u ħasiq Bruno ma sax jagħmel aħjar minn hekk. Ma għax taqbix miegħi. Opinjoni fhem Kert, jien nerġa' ngħid ħadtu 3 punti kontu meritatament jiġifieri tista' tgħid aħjar minnha. Still, kien hemm xi kontroversji tul il-logħba kollha, ovvjament naħseb taqbel miegħi li d-deċiżjoni tal-penalti tagħkom ma kienx, issa kien hemm min qal li ta' Rashford il-ġimgħa l-oħra ma kienx lanqas, ġifieri biex inkunu fer, għax jiena nitkellem kif inhu. Imma still, jien mid-deċiżjonijiet kollha tal-partita li kif qed ngħidlek anke l-penalti ma kienx u hemmhekk naqblu. Għalija Saka kellu jitkeċċa fuq deċiżjonijiet li rajt fil-partiti l-oħra. Issa ovvjament opinjoni, dejjem qegħdin ngħidu setat marret kull imkien, ġifieri fil-verità setat tkeċċa. Inkunu onesti, imma ovvjament issa setat tkeċċa u l-partita kienet tmur favur tagħkom ta' ġifieri għadna kemm rajna l-Liverpool ma' Newcastle
bi plejer anqasu jdawru r-riżultat il-ġimgħa l-oħra u kif qed insemmi Liverpool insemmi naqra l-ħabib tagħna il-Kopajt, insellimlu naqra minn hawn li qal għandna naqra mhux ħażin fuq l-akkwist ta' Mason Mount li nista' ngħidlu li l-Amrabax ta' uħu ma ħadni ħaħna. Il-Kasjedo xta' uħu ma ħadu Chelsea, il-Lavja xta' uħu ma ħadu Chelsea wkoll. Imma ovvjament issa naraw naqra l-andament tul dan l-istaġun kollu. U xekk. Lix nkellem għamieħ ukoll issa l-oħra fuq Trafford labtu bl-istess sistema, l-istess bil-low block u nexilkom tirbħonna bil-kontra-attakk. U ġejtu fl-Emirates u ġejtu labtu bl-istess sistema. Pero darba ħadmet għal-sija lob, tista' tgħid, fis-sens ħadmet sew il-sistema. Ġast nemmen li kif daħal Vjera derna li rridna rebħa iktar aħna minnkom. Fil-fatt kellna jekk se żbax fit 12 il-corner ukoll, ġifieri intom kull ma kellkom xi tnejn jew tlieta. B'kollox. Ġifieri bejna nilagħbu ħafna ballun fin-naħa tal-kafxa tagħkom ukoll konna jien xorta m'iniex kuntent bil-wirja tagħna għax jiena ma jistax ikun li nibqgħu naraw it-timi qegħdin jidrawna dejjem nattakaw mal-linji u mhux inkunu kreattivi bħas-saħa l-oħra. Jiena nemmen li rrid jaħdem naqa' fuq dit-tip ta' futbol li kultant trid tkun hemm plan B biex tara kif ħatiftaħ id-difiża tat-tim avversarju u mhux tibqa' tagħmel l-istess ħaġa għax il-Nottingham ġew għamluha u alright veru fallejna ċans imma setgħu faċilment ħadulna draw. Il-Fulham ħadulna draw ukoll u intom krollajtu naqgħu fl-aħħar. Kemm inżid xi ħaġa wkoll anka l-introduzzjoni ta' Jesus kienet bidlet il-partita, ovvjament dana kontra attak sabiħ għamel t-tielet gol kien sabiħ ħafna, ġifieri immeritatament ninżalu l-kappell fuq dak il-gol, ġifieri Jesus nemmen li huwa wieħed mill-aħjar attakkanti li hemm fl-Ingilterra, ġifieri sinċerament qed ngħid issa nixtieq ngħid ukoll li l-akkwista Declan Rice naħseb ħajkun ta' siwi u ħajkun taġit tal-istaġun kollu għax il-biraħ rajna partita mill-isbaħ minn Declan Rice ma nafx taqbix miegħi kert. Ma 100% le Declan Rice il-biraħ kien dak il-pleħ li beda jirbaħ il-Blanen ukoll beda jagħtina spinta fin-nofs li jipprova jkisser l-attakki tagħkom. Ekku. Fil-fatt beda jinkollu jġib ikun close ma' Saliba u Gabriel ma jħallix dik id-distanza bejnietom fejn jagħtikom dak l-ispazju u fil-fatt ma kellkom spazju biex tattakkaw ġas bil-kontra-attakk kif diġà qed. U mbagħad il-gowl iktar u iktar tagħtu biex joħol man of the match ukoll. Jiġifieri le kellu wirja pożittiva ħafna u mhux dil-logħba biss issa kien effettiv ħafna fit-tim tagħna. Jalla jibqa' sejrek speċi. Għax nixtieq nistaqsik ħaġa ngħidlek fuq Johnny Evans u Maguire u Cristiano Sancho għax jiena dej mela l-lum kif qed inti ta' Sancho għal Ten Hag li he wasn't up to his level. Jiena ma nafx milli ma punti jaħsebha Ten Hag kif jgħidlek fuq Jadon Sancho. Biex imbagħad possibbli noqgħod United m'għandhomx ċentra li għadu żgħir li forsi jista' jagħtih ċans. Speċi dawn Maguire u Evans, speċjalment Johnny Evans għandu xi 36 35 jiġri. Le ekku kert jiena ismani jiena ma qbilx li reġgħina firmajna Johnny Evans, naħseb l-akkwista Johnny Evans jien fl-opinjoni tiegħi telaq deħeja u Ferguson rid Popillu ħanuża dik il-kelma minn tiegħu fil-klabb. U ovvjament Johnny Evans kien ideali li jerġa' jidħol fit-tim u fis-sistema. Harry Maguire ovvjament. Harry Maguire jien għalija il-ġimgħa l-oħra kont qed nitkellem anke ma' John Bawek u qal li Harry Maguire ħmar imma Bonucci aktar minnu. Forsi għandu raġun ma nafx, però Harry Maguire li ma jien għalija
rrid imur mal-West Ham ma qabilx u Mosejer u dalam plejer bħal Maguire kieku nista' jien kieku qiegħed fit-tmexxija jien li minix inħollu l-kuntratt. Maguire minn mindu ġie ma tagħna xejn. 80 miljun akkwist taħ il-faxxa. Jiġifieri jiena nemmen li anke fuq Sancho reġa' hemm problemi fil-klabb internament jekk irridu nkunu onesti. Jiena dik l-opinjoni tiegħi internament reġem il-problemi kellna Ranjik is-sena l-oħra ta' qabel mhux is-sena l-oħra. Sa l-oħra kellna l-Ten Hag, qablu kellna ir-Ranjik tkellem b'mod onest x'jrid isir u x'ma jridx isir fil-klabb u ovvjament suppost kellu jkun diriġent magħna dan għax tulu rasu. Dana qegħdin fi stat li kellna l-problema tal-ownership, jridu jibjaw, ma jridux jibjaw, il-medja ma tgħinx kif kulħadd jaf, għandek Daily Mail, The Sun u affarijiet minn dawn dejjem joħolqu l-polemiċi. Imma il-klabb ħajinbieħ, il-klabb ma jinbieħx, ma nafux, għad nisallum jien stess ma nafx, però nemmen li internament fit-tmexxija witin anka ebaf Ten Hag hemm il-problemi hu. Issa nibda nissuspetta wkoll li s-sistema ta' Ten Hag mhix taħdem u l-plejers ma jridux għax hekk ħanibqgħu b'dil-performance. Jekk taqblu miegħi, il-plejers li għandna aħna 11 il-plejer fl-ewwel starting lineup kollha kapaċi għal aħjar. Ma nafx taqbilx miegħi Kert. La, bla dubju, sens Sancho, kulħadd jaf kemm kien plejer promettenti. Jien li sarid naqa' fuqkom, intom klabb li kultant bħal Chelsea narakom. Plejer istra minn forma jkun ġej minn forma, eżempju, ħansemmi każna antik. Sanchez eżempju, magħna kulħadd jaf kemm kien stilla, magħkom u rrid jittermina l-kuntratt. Qal l-aġent għallina irrid nerġgħu mal-Arsenal għax hekk possibbli ġifieri. Veru. Issa Sancho jistess, Sancho ma nemminx imma li bħal dak kont abtu his level mbagħad jara l-Johnny Evans. Allura Johnny Evans abtu his level speċi kulta ma kif jara ġaw dal-coaches jien. Veru. Biex naqra l-kommenti u nwieġeb għal-Kopajt il-ħabib tiegħi. Għax ovvjament rivali fil-ground, imma ovvjament mbagħad ir-rispett jibqa' hemmhekk. Mela, New Era Erik Ten Hag jew għadu bid-delay. Ifimni, kif għadni kemm għad. Nemmen li jekk ħanibqgħu b'din il-performance inkun onest u nkun sinċir. Hemm xi ħaġa ħażina u il-players forsi mhux qed jaddattaw għas-sistema ta' Ten Hag. Bir-rispett kollu ġifieri lejn il-players u anke lejn il-coach li jiena dejjem emmint li dan il-coach huwa il-bidla tat-tim li nżommijaw jiena. Der disciplinat beda juri li anka ċertu players li kellhom attitudni negattiva beda kważi dabrilhom rashom, beda jissospendi l-players għax jiġu tard ta' training anka lil Rashford is-sena l-oħra u hemm min fih iva. U nibqa' nemmen fih, però still jekk tul dan l-istaġun kollu ħanibqgħu b'din il-mentalità u ħanibqgħu b'dil-attitudni xi ħaġa ħażina hemm. Kummenti ieħor li forsi għal Kopajt Krissu li nixtieq inwieġeb ukoll, Ferguson jiddeċiedi. Ferguson ma jiddeċidix, imma kulħadd jaf li għad għandu influenza kbira fil-klabb tal-Man United, ġifieri nkunu onesti, issa ġifieri kellu deċiżjoni anke meta riċentament qabel meta nbidel il-coaches kellu deċiżjoni fl-għażla tal-coach għadu sallu minn volut fil-klabb ġifieri mhux Ferguson jiddeċiedi imma Ferguson għad għandu influenza kbira fil-klabb tal-Man United u ġifieri sakemm Alla jteħlu għamuru Ferguson jibqa' ħaj li għandi rispett kbir li għakun ninżalu l-kappell leħe. Ferguson għad għandu nemmen sej kbira fil-klabbu. Jien nemmen li disbaljaw jek neħuħ, għandek ħana, għaj kultat nemmen li ħankellem fuq il-kastana, ħana Arteta dirraba sena tiegħu magħna, kemm konna nissapportuh, beda billi rebaħ FA Cup u ġiex Community Shields. Ġifieri vera, dis-sena għandu preċer li rridu nirbħu maġġura, ġifieri wasal dak iż-żmien issa li għandu l-players li rridu għad-tim formidabbli li kemm jistgħu sa joħam nemmen li għallik għax Champions League għalli għal xorta out of the question għandna tim żgħir u nemmen li m'għandix dik l-esperjenza li naslu. Però Erik Ten Hag huwa coach li takom Carabao Cup
Ġifieri kontu l-komma reputazzju xi 5 snin jekk u se żball. Ekku l-aħħar tazza li rbaħna ma' Mourinho, ġifieri verità hawn. Ġifieri jekk teħfid ċans żjoda. L-aħħar tazza ma' Mourinho l-Ewropa League. Ekku. U fl-ewwel staġun tiegħu ħal-Carabao Cup. Ġifieri Ekku. nemmen tiżbaljaw li jekk neħħu. Ekku, ifimni, jiena dili klabb ma jagħtix ċans il-coach naraw anke ħafna fis-Serja, ġifieri ġiex lobit telfiet neħħi il-coach. Ma naqbix magħha. Along the run neħerridu naraw l-andament u l-istaġun kollu, issa kif qegħdin ngħidu. Ten Hag coach tajjeb kien mal-Ajax ħadd 3 kampjonati, ġifieri ovvjament il-lig Olandiż mhux ħadħaltu mal-lig Ingliż biex inkunu ċari. Però irridu ntuħ ċans minn banda, però il-problema still tibqa' fit-tmexxija. Naqbel li l-klabb għandu jinbieħ ovvjament, imma ta' min jgħid ukoll biex inkunu onesti li l-Glazers kull sena jonfqu ġifieri kulħadd tolgħu kontra l-Glazers minn banda u kull sena joħorġu l-flus għat trasferimenti daw qatt ma ġew isma' m'għandniex budget. 60 miljun Mason Mount, 70 miljun Hoyland, 40 miljun Onana, ġifieri biex inkunu onesti, il-Glazers dejjem jonfqu, imma still xi ħaġa ħażina hemm li ovvjament għandek il-Manchester City klassi għalihom kert. Naqblu? La dubju, la. U jiena bir-rispett kollu, ġifieri nemmen, ġifieri rivali, intom u Liverpool forsi tistgħu ittuhom kedda dal-istaġun għax il-bqija ħajġru bih jerġgħu daw jekk ma tiċċellenġjawx kemm intom u kemm il-Liverpool għax milli rajt issa għadu kmieni nibqgħu ngħidu li għadu kmieni, imma aħna ġa 6 punti taħt is-City. Orrajt għadu kmieni imma 6 punti taħt is-City issa huma ħafna. Verità. Ekku. Tajjeb ħafna. Mela, qabel ma nagħlqu please nixtieq insemmi l-sponsors tagħna u nirringrazzjawhom tas-sosten li tuna tul dawn ix-xandiriet. Nixtieq insemmi lil Catalan, Game Breaker, Spaces u kif ukoll The Barber Room u nixtieq ngħidilkom biex ovvjament tagħmlu użu mis-servizzi tagħhom ħalli nkomplu kemm jista' jkun blajnuna tagħhom għaddejjin dawn ix-xandiriet. Insemmu wkoll il-YouTube channel Iva, l-Kamra Sportiva, dawn ix-xandiriet kollha jinsabu wkoll fuq il-YouTube channel tagħna li huwa bl-isem ta' il-Kamra Sportiva. Grazzi. Niltaqgħu għada għal-programm ieħor fejn u Marx Kembri jagħti reazzjoni tiegħu fuq il-logħba ta' Juve u Empoli u ħanaraw il-Wayne Mikallef fuq l-Endrusar jitkellmu fuq il-Formula 1. Grazzi u li tepil kulħadd.